Jien Angela, naħdem fil-housekeeping department bħala supervisor. Naħdem ġo 5-star hotel, il-ġurnata tipika tiegħi. Fil-ħodu nitħlu namlu l-karti, namlu l-reports, tkun hemm departures u occupied. Mbagħad inqasmuhom, jiġifieri kull room attendant għandha l-floor tagħha, sfidi jkun hemm u ġieli kollok xi complain taf inti. Trid taħħendiljaħu. U s-sodisfazzjoni huwa meta l-klient vera jkun kuntent. Jkun 100% kuntent bis-servizz, dak is-sodisfazzjoni mbagħad. Parir li nagħti lill-istudenti il-ġob sabiħ għax ilaqgħek ma' ħafna nies u hekk. Mbagħad kif qed lek jekk taxin tara s-sodisfazzjoni tal-klient. Jien dak is-sodisfazzjoni tiegħi.